Il-ħtieġa li esperti fil-qasam tal-protezzjoni ċivili jitalmu minn xulxin hija fiċ-ċentru ta' programmi finanzjat mill-Unjoni Ewropea illi fih qed jieħdu sehem il-membri tas St. John Rescue Corps. F'Malta bħalissa 12 l-uffiċjal minn 6 organizzazzjonijiet differenti mill-Ġermanja u l-Awstrija u ma qed jużaw l-esperjenza tagħhom biex iħarġu madwar 70 volunteer mis-St. John Rescue Corps. Fost dawk li qed jieħdu sehem hemm ukoll pumpiera, infermiera u pulizija, persuni li b'xi mod jew ieħor jagħtu kontribut f'operazzjoni ta' salvataġġ. Id-Deputat Kummissarju ta' St. John Rescue Corps, Andrew Grech, fisser kif is-simulazzjonijiet li qed isiru qed ikopru ħafna tipi ta' salvataġġ. Firefighting fejn membri tagħna urewhom kif nittakiljaw nirien u naħdmu biex insibu nies li qegħdin f'duħħan jew f'sitwazzjonijiet hekk. Qed nagħmlu high-angle rescue li jinvolvi salvataġġ beħbula mill-loli. Għandna diving operations li għadhom ma sarux ħajsiru fil-ġranet li ġejjin. Dal-għodu għadna kemm għamilna road traffic collisions. L-Unjoni Ewropea tippromovi il-kollaborazzjoni bejn il-pajjiżi membri, dan biex jassistu lil xulxin f'każ ta' traġedji kbar. Speċjalment meta r-riżorsi tal-pajjiż ma jkunux biżżejjed u jkun hemm bżonn l-għajnuna ta' pajjiżi viċin tiegħu. Roberto Caruana Gauci li ilu volunteer ma' St. John Rescue Corps għal dawn l-aħħar sentejn iddeskriva din l-esperjenza bħala waħda pożittiva ferm. Nitalmu wkoll teknika, pereżempju issa stess aħna nagħmlu l-exercise kien hemm tal-mediki li ġibduna l-attenzjoni, pereżempju proċedura kif nistgħu ntejbuha jew kif nistgħu nużaw apparat mod daqsxejn differenti. Intant il-membri ta' St. John Rescue Corps qed iħarsu l-quddiem għaċ-ċans li jgħinu f'operazzjonijiet ta' salvataġġ barra minn Malta. Operazzjonijiet li jirrikjedu ħafna tħejjijiet loġistiċi, iżda illi jagħtu sodisfazzjon kbir.